Eluf ta' Kattoliċi Maltin ta' kull sena jieħdu sehem fil-purċissjoni tal-ġimgħa l-kbira mifruxa madwar l-irħula u l-ibliet, waqt li oħrajn imorru jsegwu din it-tradizzjoni bil-vari u l-kostumi. Din it-tradizzjoni li tmur lura għal żmien il-kavallieri għadha fil-qlub ta' ħafna nies. Fil-fatt skont statistika li ħarġet mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika jirriżulta li aktar minn 10,000 persuna jieħdu sehem fil-21 purċissjoni li jiġu organizzati madwar Malta u Għawdex. Jingħad li din it-tradizzjoni tal-purċissjoni bil-vari ittieħdet minn Sqallija, fejn l-ewwel purċissjoni tal-ġimgħa mqazza saret fil-lokalità tar-Rabat Malta, wara snin ta' ħidma mill-Patrijiet Franġiskani. Wara, komplew jiżdiedu l-parroċċi li bdew jorganizzaw din il-manifestazzjoni reliġjuża fosthom fil-Belt Valletta u fl-ibliet tal-Kottonera. Fl-antik il-purċissjoni kienet tkun ħafna aktar devota u sempliċi, b'daqq ta' tambur u fifra. Fil-fatt, f'dawk iż-żminijiet lanqas biss kienu jilbsu l-personaġġi mill-Bibja u kienet tkun vara waħda biss li ddur dik ta' Kristu msallab magħrufa bħala il-vara l-kbira. Madankollu il-vari komplew jiżdiedu fejn illum saħansitra nsibu l-istatwi tal-aħħar ċena f'żewġ lokalitajiet biss. Kif ukoll nafu li llum ħafna mill-purċissjonijiet jalqu bl-istatwa ta' Kristu mejjed magħruf bħala l-Monument u Marija Addolorata. Ta' min jinnota wkoll li l-jiem li kienu joħorġu l-purċissjonijiet kienet differenti u mhux minn dejjem kienu fil-ġimgħa l-kbira. Pereżempju f'Ħalqormi l-purċissjoni kienet issir f'Ħatt il-Palm, filwaqt li dawk tal-Belt Valletta u tal-Isla kienu joħorġu fil-lejl ta' ħamis ix-xirka. Madankollu fl-1879 l-Isqof Karmelo Xikluna kien ordna li l-purċissjonijiet kollha jsiru fil-jum tal-ġimgħa l-kbira. Fl-antik ukoll kienu kun hemm lil siera li jkunu kkundannati jaqtfu fuq l-ġfna tal-kavallieri li jilbsu mamda u jġorru slaleb bil-ktajjen. Għalhekk hu possibbli li minn dan il-fatt ħareġ id-drawwa lin-nies li jagħmlu xi wegħda jimxu fil-purċissjoni mamda bil-ktajjen ma' saqajhom b'sens ta' penitenza. Din is-sena, Net Television xandar il-purċissjoni ta' Ħażebbuċ li żara wkoll il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija. Iktar kmieni żar ukoll il-purċissjoni tan-Naxxar.